Quddiem l-isfida biex torganizza Paċeville, l-awtorità tal-ippjanar daret fuq 2 mill-ikbar kumpaniji fid-dinja f'dan is-settur, Mott MacDonald u Broadway Malien. Dawn ħarġu bi pjan ta' madwar 250 paġna li se jkun għal konsultazzjoni. Fih mhux biss hemm il-proposta ħarija li marru għal konsulenti iżda hemm l-għażliet oħra li jeżistu. Fuq kollox, il-pjan jaħseb għal Paċeville iktar aċċessibbli, b'iktar kwalità u organizzat. L-enfasi qiegħda fuq il-bilanċ bejn investiment privat fejn jeżisti interess kbir u l-ispazji pubbliċi. F'Paċeville għandu jkun hemm taħlita ta' attività. Il-master plan għandu lan li jiġbed turiżmu ta' kwalità, lukandi tal-ogħla livell u business hub ġdid bl-ikbar enfasi tkun fuq l-uffiċini. Jekk wieħed iħares lejn il-pjan li qed ikun propost jara spazji miftuħa li llum ma jeżistux. Dan l-organizzazzjoni aħjar ta' żoni miftuħa li diġà jeżistu u każi fejn saħansitra trid issir espropjazzjoni. Fost oħrajn illum ftit li xejn hemm aċċess għall kosta għajra dawk li jużaw il-faċilitajiet privati u din hija waħda mill-affarijiet li jridu jinbidlu. Il-kosta li tibqa' affukata fuq l-użu tat-turiżmu trid tkun aċċessibbli għall pubbliku. Il-Bajja ta' St. George trid tkun l-ispazju miftuħ ewlieni u propost li jkun hemm ukoll spazji ġodda madwar Western Dragonara u ieħor viċin tas-sit tal-ITS. Sit ieħor huwa viċin il-Corinthia Marina. Sib ieħor hu li l-ġnien ta' Villa Rosa jinfetaħ għall-użu pubbliku fejn jidħol binjon li l-konsulenti żviluppaw proposta marbuta ma' 9 siti ta' opportunitajiet fejn il-massimu ta' binjon li se jkun ta' 35 solar. F'dan il-każ m'hemmx għażla, iżda hemm proposta ta' kemm għandu jinbena f'kull każ biex jinħoloq dak li qed ikun diskret skyline ikoniku. L-aċċessibilità hija tema oħra kruċjali. Qed tkun proposta mina biex it-traffiku reġjonali ma jirsaqx lejn Paċeville. Għax illum min irid imur Paċeville qed jitħallat ma' min ma jridx imur. Il-pont li hemm illum qabel tidħol Paċeville se jitneħħa u dik iż-żona se tkun kollha fuq l-istess livell. Hemm se jkun il-bidu ta' pjazza ġdida. Indirizzat ukoll parkeġġ bi priorità residenti ta' Paċeville u lokalitajiet tal-madwar u żvilupp ta' kunċett ta' park and ride. Ma' dawn il-master plan janalizza l-aspetti kollha meħtieġa f'lokalità fejn jgħixu u jaħdmu n-nies. Mid-drenaġġ sal-ilma u l-elettriku, il-ġbir tal-iskart u s-servizzi tat-telefonija. Fi ftit kliem qed ikun proposti li Paċeville jinbidel, fejn il-bidla issir b'mod ippjanat, skont master plan li huwa l-ewwel tax-xorta tiegħu f'pajjiżna.